1298 każ ġdid f'tem ta' 24 siegħa. Rekord għal dawk li huma każijiet ġodda f'ġurnata waħda f'pajjiżna. Is-sitwazzjoni tal-firxa tal-virus qed teskala sew hekk kif fl-aħħar 8 ijiem biss rajna żieda ta' 6275 każ ġdid biex il-każijiet attivi telgħu għal total ta' 7735. Sitwazzjoni li kull ma jmur jidher li qed iżżid il-pressjoni fuq is-servizzi tas-saħħa. Għalkemm in-numru ta' pazjenti f'Mater Dei fl-aħħar sigħat beqgħet waħda ftit jew wisq stabbli bi 82 pazjent rikoverati minħabba l-virus u b'5 minnhom fis-sezzjoni tal-kura intensiva, jidher li tmexxija tal-isptar qed tħejji ruħha għal inflass akbar ta' pazjenti. Fil-fatt Net News jinsab informant li pazjenti anzjani li kienu qegħdin għal kura f'Mater Dei u li qed jistennew li jitlu f'residenza tal-anzjani qed jiġu trasferiti fl-isptar Boffa, dan sabiex jitbatlu s-sodot għal aktar pazjenti bil-Covid. Intant anke servizzi oħra marbuta mal-Covid-19 qed jiffaċċjaw diffikultajiet kbar. Il-Free Phone 111 li fuq wieħed ċempel biex jibbukkja swab ħafna drabi qed ikun okkupat, wieħed ġieli qed jagħmel ħin twil jistenna tweġiba u xi drabi saħansitra tilħaq taqa' il-linja. Appuntament għal swabs qed jieħdu fit-tul ħafna b'individwi qed jingħataw data għal 3 jew 4 ġimgħat oħra biex jieħdu t-test tal-virus, kemm jekk rapid test kif ukoll PCR. Mhux differenti wis is-sitwazzjoni fuq il-linja tal-145 dik li wieħed iċempel fuqha biex jagħmel appuntament għal vaċċin. Hekk kif ħafna qed jippruvaw iċemplu biex jingħataw data biex jieħdu l-booster, ta' spiss qed isibuha diffiċli biex jaqbdu mal-operaturi. Persuni li tkellmu magħna qalulna li jagħmlu massatejn jistennew fuq il-linja biex imbagħad inqatet għal kollox. Problemi wkoll għad-dipartiment tal-contact tracing li qed isiba diffiċli ferm sabiex jikkuntattja lil kull min b'xi mod kellu kuntatt ma' persuni infettati, hekk kif in-numru tal-infezzjonijiet sploda fl-aħħar jiem. Sa dan it-tant in-numru kbir ta' każijiet attivi jfisser ukoll li minn barra 7735 persuna li bħalissa jinsabu infettati bil-virus hemm eluf oħra li qegħdin fi kwarantina. Mhux magħruf kemm fil-fatt hemm persuni li qegħdin fi kwarantina mandatorja, iżda dan huwa fattur li qed jimpatta b'mod negattiv ferm ħafna postijiet tax-xogħol, inkluż banek, ristoranti, lukandi u ħafna negozji oħrajn li qed jispiċċaw b'numru limitat ferm ta' ħaddiema.